Tkompli tikber ir-rabja ta' bosta residenti Beltin wara legal notice il daħlet fis-seħħ ftit tal-jimilu, kif il-gvern kommess li ma jiċċaqlax mill-pożizzjoni tiegħu u għalhekk mhux se jwaqqaf din il-liġi li permezz tagħha il-mużika fil-Belt Kapitali tibqa' tindaq sas-sija ta' filgħodu. Nhar il-ġimgħa il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo għamilha ċara li fil-Parlament se jkun qed jivvota favur li din il-legal notice tibqa' fis-seħħ. Risposta li qajmet bosta reazzjonijiet fuq il-medja soċjali. Ġimgħa tkun qed tivvota li tibqa' din il-legal notice fis-seħħ? Iva, jien ħagħad nivvota. Minkejja li residenti ħafna minnhom oġġezzjonaw. Jiena il-vot tiegħi jmur biex nżommu legal notice tal-gvern. Fil-fatt kienu bosta dawk li kummentaw li issa li għaddiet l-elezzjoni ġenerali il-membri tal-Kabinet ta' Robert Abela kif ukoll id-deputati laburisti li ġew eletti mhux jagħtu każ lin-nies għax prattikament ma għandhom bżonn il-voti tagħhom. Boħrajn jikbu li Bartolo qed jirreaġixxi b'dan il-mod għax il-mużika mhux qed tindaq wara daru. Uħud qalu l-lider ovvju li l-Ministru huwa kontra residenti Beltin. Kumment partikolari jgħid li din hija waħda mill-ikbar problemi li għandu pajjiżna fejn iż-żgħir dejjem jaqla fuq rasu u l-kbir dejjem jiġi aġevolat. Kumment ieħor tefa' dawl fuq it-tħassib ta' dawk ir-residenti Beltin li ta' kuljum iridu jqumu kmieni għax-xogħol u fuq dawk l-anzjani li jkunu jridu jistrieħu. Persuna oħra kitbet li Malta spiċċat qisha Ibiza, kuljum nisimgħu b'xi ġlieda u saħansitra anke mwiet, kulħadd isuq bla doċċ, kulħadd jagħmel li jrid, pajjiż bla kontroll. Però jidher li dawn l-ilmenti kollha qed jaqgħu fuq widnejn torox għax il-gvern jidher li se jibqa' għaddej bid-deċiżjoni tiegħu kif din il-liġi tal-mużika fil-belt jidher li se tibqa' fis-seħħ.